F'nofs il-Mekka tad-divertiment f'pajjiżna wieħed isib oażi ta' paċi. Il-Millennium Chapel, id-dar fejn kuljum tmur familja għall-għajnuna huwa post illi jħoss u jara l-faqar reali f'pajjiżna. Faqar illi kull ma jmur qed jiżdied, kif jispjega ma' One News Father Xavier Grima. Il-faqar huwa xi ħaġa reali, ma nistgħux naħdu l-ebda persuna ma jistejjaħ bija, u naħseb hija ma nistgħux nitkellmux fuq il-faqar, nitkellmu fuq persuni, nitkellmu fuq 65,000 persuna li qiegħda f'riskju ta' faqar, hemm persuni huma jgħixu f'faqar reattiv, hemm persuni jgħixu faqar assolut. Il-ħamis filgħodu żar il-Millennium Chapel il-mexxej laburista Joseph Muscat illi iddawwar mal-post fejn sema l-esperjenzi illi ta' kuljum jgħixu Father Xavier Grima u Father Hilary Taliaferro. Joseph Muscat ma kellux għajr kliem ta' tifħir lejn ix-xogħol illi jsir fil-Millennium Chapel għaliex kif qal huwa stess il-post għen biex il-familji jsibu direzzjoni. Iżda x'inhuma l-esperjenzi illi tiffaċċja l-Millennium Chapel ta' kuljum? Għandna persuni li naħdmu mod personalment magħhom jibgħatu lilhom bla lunches jew inkella din fl-università imorru bil-mixi. Iżda dawn il-persuni kif iħarsu lejn da żmien tal-miliet? U f'darġet tal-miliet ħafna persuni jitbagħti ħafna. Fejn ħafna draw tħoss li ħadd ma japprezza jien ma nistax ngħix bħal mandu ħadd ieħor, ma nistax nieħol ikra din jituża fil-miliet. U nemmen li dan huwa żmien ħafna importanti għal kull persuna li ħafna drabi kulħadd jiċċelebra, imma hu persuni tibagħtu. F'messaġġ li wassal fit-tmiem di żjara il-mexxej laburista qal illi gvern ġdid jaħdem biex jelimina il-faqar f'pajjiżna. Illum huma madwar 88,000 persuna f'pajjiżna li jinsabu f'riskju ta' faqar. Qal illi gvern ġdid se jkun qed jagħti l-appoġġ neċessarju fl-operat ta' din il-kappella u s-servizzi illi toffri. Joseph Muscat irringrazzja lil kull min jaħdem fil-Millennium Chapel fejn qal illi jeżistu diversi forom ta' faqar fosthom dak materjali illi sfortunatament refa' rasu. Preżenti għaż-żjara kien hemm ukoll Carmelo Abela, kelliem ewlieni laburista għal politika soċjali. Fil-waqt li sfortunatament ikonna ngħidu li f'dawn l-aħħar 5 snin il-faqar f'pajjiżna żdied u għandna konferma wkoll mill-prattika ta' kuljum li jsir f'dan il-post, però fl-istess ħin ma nistgħux naqtaw qalbna quddiem din l-istatistika li hija xokkanti għal pajjiż żgħir bħal tagħna, imma rridu nagħmlu ħilitna kollha biex iva noħorġu dal-persuni mill-faqar u mir-riskju ta' faqar. Intant fuq nota differenti waqt din iż-żjara skoprejna talent ġdid ta' Father Hilary Taliaferro il-bot mill-futbol.